L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għalli niċċelebraw il-misteri qaddisa u nofru din il-quddisa b'suffraġġju tal-Kardinal Prospero Grech. Nistaqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadni b'tafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex idolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti rid li l-qaddej tiegħek Prospero Grech ikimmoni bid-dinjità ta' Jisqof Kardinal fost is-suċċessuri tal-Apostli fis-saċerdozju. Għamel issa wkoll jingħaqad magħhom fix-xirka tagħhom għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Ibni, minn xkunitek għażel li titgħallem, sa ma jibjat xarek issib l-erf. Idħol għalih bħal wieħed jarah u jizra, jaħrat u jisra, u jistenna l-frott bnin tiegħu. Għax meta taħdem għalih tajja ftit, imma ma ddumx ma tiekol mill-frott li għamel. Qiegħed riġlejk fil-ktajjen tal-erf, u għonqok fil-rbit tiegħu. Għati spallejk ħajġor il-pis tiegħu u tiddejjaqx mill-ġiem tiegħu. Ejja għandu b'ruħek kollha u bħiltek kollha żomm fi triqatu. Stħarreġ għalih u tfittxu u ssir tafu u meta jiġi taħt idejk titilqux. Għax fl-aħħar issib il-mistrieħ li jagħti u jinbidel ferħ għalik. U kun għalik il-ktajjen bħal ken sot u l-rbit tiegħu bħal il-bies ta' glorja. Il-madma tiegħu tiżjin ta' deb u l-ġiem ħabel tal-porpra. Tilbsu daqskieku il-bies ta' glorja u tqedu fuqek daqskieku koruna tal-ferħ. Il-kelma tal-Mulej. Loddu ħajr
Qari mill-Littra ta' San Huti. Hemm xi ħadd taref huwa li fostkom? Mela ħajuri bl-inġiba tajba tiegħu hemm ilu biħlewwa għaqlija. Għax fejn hemm lejra u l-ġlied hemm issib it-taqlib u kull xorta ta' ħażin. L-erf li ġej mis-sema qabel kollox hu erf safi. Imbagħad hu erf li jfittex is-sliem, it-tjubija u l-ħlewwa. Huwa kollu ħniena u frott tajjeb, bla ma jħares lejlu ċuħ u bla erq. Dawk li jfittxu s-sliem jiżraw fis-sliem u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema u qal: Jiena għarraft ismek lill-bnedmin li inti tajtni mid-dinja. Kienu tiegħek u inti tajthom lili u huma ħarsu kelmtek. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek, għaliex il-kliem li inti tajt lili jiena tajtu lilhom. U huma laqgħuh u għarfu ta' bilħaq li jiena ħriġt minnek u emnu li inti batni. Jiena lihom nitlob, ma nitlobx għad-dinja, imma l dawk li inti tajtni għaliex huma tiegħek. U dak kollu li huwa tiegħi huwa tiegħek. U dak li huwa tiegħek huwa tiegħi. U jiena igglorifikat permezz tagħhom. Qaddishom permezz tal-verità,
Il-kelma tiegħek hi l-verità. Kif inti batlili fid-dinja, hekk jiena batlilhom fid-dinja. U jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu mqaddsin permezz tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Erba' u disajn sena ilu ta' tarbija ta' l-isem ta' Stanley. Imma aħna nafuh il-maġġor parti tagħna bl-isem li jażlulu bħala reliġjuż, Prospero. Dan l-isem jiġbor fil-qosor kemm jista' jkun f'kelma waħda. Is-simpatija li tattira il-memorja ta' bniedem kbir tal-Kardinal Prospero Grech. U kellu il-grazzja minant il-mulej li jirċievi s-sejħa li jimxi wara Ġesu mill-qrib. Ġesu fuqu quddiem il-missier jista' jgħid li ju isib il-glorja tiegħu permezz tal-qaddej tiegħu Prosperu. Dak kollu li hu tiegħi huwa tiegħek, u dak li hu tiegħek huwa tiegħi. U jien igglorifikat permezz tagħhom. Aħna nistgħu ngħidu b'sens kbir ta' fiduċja li Ġesu igglorifikat fil-Kardinal Prospero. Is-simpatija ta' Prospero ġejja wkoll mill-kapaċità tiegħu li jkun bniedem tassew liberu. L-ironija tiegħu anke bih innifsu u b'dak kollu ta' madwaru, imma l-ħarsa tiegħu mimlija simpatija lejn pajjiżu, lejn il-Knisja li tant ħabb u kien jafa tajjeb minn ġewwa, bid-dlamijiet u d-dawl tagħha. Kienu jirrenduh tassew għaref. Bniedem li kapaċi japprezza l-umanità u jitbismilha. Jaraf id-dinjità tal-kull bniedem mingħajr ma jinsa id-djufija tiegħu. Dak li kien jolqtok fih huwa nimmaġina dak li kien jolqot f'ħafna nies li kienu jiltaqgħu ma' Ġesu. Il-fatt li hu kien kapaċi jitkellem b'awtorità. L-awtorità ta' min jitkellem mill-qalb. Anke kumment xkejken tiegħu xultant b'xi kritika ħelwa li tolqtok bħal żiffa u tibqa' għaddejja. Kontu taf li il-kumment tiegħu jolqtok u jgħaddi ma jumiljakx, imma għax wara hemm volontà kbira li tixtieqlek il-ġid. Meta kien jitkellem dwar Malta, bħal meta kien jitkellem dwar il-Knisja, għajnejh kienu jilmgħu bl-imħabba, imma b'realiżmu profond. Il-kelma ta' Bin Sirak tant toqgħod għall-Kardinal Prospero. Ibni minn ċkunitek għażel li titgħallem. U sa ma jibda ċarek issib l-erf. Prospero ma twilidx għaref, imma sar għaref. U kellu l-erf tassew
ta' min jaf li biex tkun għaref trid titgħallem. U tittaqdef u tistinka. Min jaf kemm għaddew studenti minn taħt idejh u sabu fih bniedem ta' disċiplina wara kollox l-esperjenza tal-militar ma nesija qatt. Imma sens kbir ta' irġulija, ta' rettitudni u ta' mħabba kbira lejn kull bniedem. Milux il-Kardinal Ladarja fakkarni li darba minnhom il-Kardinal Ladarja kien qiegħed jaqsam il-Pjazza San Pietru u ltaqa' mal-Kardinal Prospero u qallu Eminenza. U l-Kardinal Prospero, tipikament Prospero, qallu ma non dire parolacce. Dan is-sens ta' ironija ma kienx ifisser li hu ma laqax b'umiltà u b'ferħ kbir id-deċiżjoni tal-Papa Benedittu li elevah għad-dinjità ta' kardinal. Wara kollox it-tieni kardinal fl-istorja ta' pajjiżna. L-ewwel wieħed bil-kunjom Grek. Imma kienet din is-sens ta' urina li tħallih liberu. U din il-libertà tal-lima fl-iskola tal-ħajja reliġjuża. Li fil-voti reliġjużi toftom il-bniedem mill-kilba għal-poter permezz tal-ubbidjenza, mill-kilba u r-reba taż-żina permezz tal-kastità u mir-reba tal-flus permezz tal-faqar. Imma Prospero kien l-ewwel wieħed li jifhem. L-ideal huwa għoli u l-ħajja bil-fallimenti tagħha tumiljak. U għalhekk għandna bżonn tal-ironija li ma nieħdux lil nfusna b'ħafna serjetà imma dejjem bid-bissima realista. Wara kollox u obda il-kliem qaddis tal-ktieb ta' Bin Sirak. U fih seħħet ukoll il-kelma tal-profezija. Il-madmat tal-erf tiżjin tad-deb u l-ġiemu ħabel tal-porpra. U jitlibbes il-porpra fl-2012 mill-Papa Benedittu seħħet fuqu din il-kelma ta' Bin Sirak. Fuq għaddej li kien ta' ħajtu biex iwassal lil ġenerazzjonijiet żgħażagħ tal-Knisja ta' wara l-Konċilju xewqa kbira tal-isfijiet li aħna nerġgħu niskopru l-għajn safja tal-missirijiet tal-Knisja. Flimkien ma' sħabu l-Agostinjani waqqaf l-Istitut Patristiku u ħeġġeġ lil ġenerazzjonijiet ġodda lilna biex napprezzaw il-wirt sabiħ tal-missirijiet tal-Knisja. U f'dan is-sens kien wilt tas-sewden ta' Sant Wistin li tant kien iħobb u għandu wieħed xi jħobb fl-isqof ta' Jippo. Dan il-ġgant tal-Knisja sab fi Prospero għaddej kbir li wassal l-erf tiegħu lill-Knisja. Hemm xi ħadd taref u għaqli fostkom ħajuri bl-imġiba tajba tiegħu emilu bi ħlewwa għaqlija. Dawn iż-żewġ kelmiet ħlewwa għaqlija jiġbru wkoll it-tratti tal-Kardinal Prospero ma' kull wieħed u waħda minna. Insellmulu wkoll ta' f'mument qiebes fl-istorja ta' pajjiżna ma beżax jidħol bħala intermedjarju u jfittex triqat ta' rikonċiljazzjoni.
Il-ġesti tiegħu ma nftemux u kellu jħallas il-prezz. Imma l-mulej għandu iż-żmien u s-sija tiegħu. Nirringrazzjawh ukoll talli bil-fotografija tiegħu melles kemm ir-rokna ta' pajjiżna tal-Italja li tant kien iħobb u prova jiġbor iż-sbuħija fl-espressjoni artistika tiegħu. Il-lambretta tiegħu ma nafx fejn spiċċat, min jaf kemm derra. Niftakru meta sar kardinal għaluli għax kardinal ma nistax insuq iżjed il-lambretta. Ovvjament mhux għax kardinal biss, għax kienu wkoll misjur fl-età. Immaġinaw il-headline Kardinale si skjanta con il motorino. Nixtieq inkun naf x'qal Santu Wistin meta Prospero daħal fl-eternità. Nixtieq inkun naf, imma mhux motililna. Motililna li aħna minn hawnhekk nitolbu b'suffraġġju għar-ruħu. Imma wkoll nirringrazzjaw il-Alla tad-don li tagħna fi Prospero, il-Kardinal Grek, u nitolbu biex hu jinterċedi għalina fil-misteru kbir tax-xirka tal-Qaddisin. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħ fis-sliem. L-aħweżies imdawlin u msaħħin mill-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu ejjew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Dominum de precemur, Għal-Knisja mqazza tiegħek lill-Kardinal Prospero tant ħabb matul ħajtu u għal daw kollha li għandhom x'responsabbiltà li jmexxuna. Il-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles u l-Pirjol Ġenerali tal-Ordi ta' Sant Wistin Aleandro. Għatihom id-den, is-saħħa u l-entużjażmu biex jibqgħu waslulna lilek fuq kollox. Dominum de precemur, Għar-ruħ għażiża tal-Kardinal Prospero Grek li fħajtu fit-teġdejjem li joġob lilek fil-ħajja konsagrata, fil-ministeru saċerdotali u fl-għotja sħiħa tiegħu għas-servizz tal-Knisja. Għatih il-premju mistħoq għal dak li tant ħadem għalih. Dominum de precemur, Għal daw kollha li bħal Kardinal Prospero iddedikaw ħajjithom fil-qasam akademiku u b'mod partikolari l-approfondiment u t-tagħlim tat-teoloġija. Imlihom bl-Ispirtu tiegħek biex ikomplu jgħinuna ngħixu u nifhmu aħjar il-mixja nisranija tagħna. Dominum de precemur, Għal vokazzjonijiet fil-Knisja b'mod partikolari fil-familja Agostinjana li fiha l-Kardinal Grek mexa s-sejħa tiegħu wara Ġesu għal aktar minn 75 sena. Kompli sejjaħ żgħażagħ ġenerużi li jwieġbu b'disponibilità għas-sejħa li int tiżra fil-qalb tagħhom. Dominum de precemur,
għall-Agostinjani, għall-familjari u għal daw kollha li b'mod jew ieħor kienu qrib tal-Kardinal Prospero u li llum huma mnikta bit-telfa tiegħu. Atina l-faraġġ tal-fidi u saħħaħna dejjem fil-għaqda ta' bejnietna. Dominum de precemur. Għalina l-koll li nġbarna biex nitolbu għal qaddej tiegħek il-Kardinal Prospero li inti sejjaħtlu minn din il-ħajja għal ħajja ta' dejjem biex aħna li jagħtikolna l-istess sejħa bil-mod kif ngħixu fuq din l-art inħejju ruħna sewwa għal ħajja miegħek fl-eternità. Dominum de precemur. U Alla li tara fil-ħsibijiet u x-xewqat kollha tagħna. Ilqa' dawn it-talbiet u kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina u saħħaħna biex nagħmlu biss u dejjem dak li tixtieq minna inti bi Kristu Sidna. Yeah.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek għal qaddej tiegħek il-Kardinal Prospero. Biex kif lilu f'din id-dinja u lejtu għad-dinjità ta' Isqof, hekk ukoll taqdu ma' xirka tal-qaddisin tiegħek fis-saltna tas-sema. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodwulek ħajr. Bis-seta tiegħek nitwieldu, bir-rida tiegħek ngħixu. Għall-kelma tiegħek minħabba dnub nerġgħu lura fit-trab mnejn issawwarna. U meta joġob lilek nissieħbu fil-qawmien glorjuż ta' ibnek li bil-mewt tiegħu fdina. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantaw bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-semx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina bħal ħobs radlek il-ħajr, birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi redlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, brat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha
rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimplew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Egli faccia di noi un sacrificio perenne a te gradito perché possiamo ottenere il regno promesso insieme con i tuoi eletti, con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con i tuoi santi apostoli, gloriosi martiri, San Paolo, San Prospero e tutti i santi nostri intercessori presso di te. Għamil nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidej u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalejk. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu, waqqadhom miegħek il-koll. Ftakar fil-qaddej tiegħek il-Kardinal Prospero li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirċoxta għal ħajja meta Kristu imqajjem mill-mejtejn fil-ġisem mill-art u jbiddel il-ġisem msejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu. Ħenna l-ħutna mejtejn għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek, fid-nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti xotta kull dema minn għajnejna, hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġejd. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u dirna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma u biet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw u lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn knubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf ta' Alla,
dawnu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox inti ħtart b'ambaxxatur ġo Kristu fuq l-art, il-Kardinal Prospero. Natfu minn kull teba taħtija bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek u qiegħdu fis-sema ma' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Kuna Prospero raqat fil-paċi ta' Kristu għalih iċċelebrajna s-sagrifiċċju tal-Ewkaristija. Issa se rroddu lura lejn l-art dan il-ġisem li jmut. U għadmir tagħna bħala bnedmin, u għemil qaddis tagħna bħala aħwa, u għarit qaddis tal-Knisja l-om tagħna l-koll. Aħna li qsamna miegħu l-impenn tal-qadi u l-imħabba, iż-żmien ta' għena u ta' toqol fil-ħajja fraterna, għandna nqawwu l-fidi tagħna lil mulej se jqajmu fl-aħħar jum. Jatina l-faraġġ tal-fidi tagħna, il-misteri tal-ħajja li ħasem fihom, il-mamudija li daħlitu fil-misteru tal-għajt ta' Kristu, l-Ewkaristija, ran tal-qawmien, id-dilka mqazza żerrija tal-ħajja ta' dejjem, il-ħidma bla taqta tal-Ispirtu li tiegħu kien tempju ħaj. U kien dixxipli ta' Kristu u suċċessur tal-Apostli. U issa jieħu s-sura tal-imgħallem tiegħu. Ikkonsagrat mill-professjoni reliġjuża fost ulied Santu Wistin, jgħix issa l-milja tal-ħajja tal-imħabba li da minn qabel fuq din l-art, waqt li kien jgħix il-kunsilli evanġeliċi. Nitolbu għalhekk lill-Missier Alla li urina l-qawwa tal-qawmien ta' Kristu biex il-ġisem ta' dan ħuna dajjef u jintemm iqum ħajja l dejjem, glorjuż u mimli qawwa fil-jum li fih jiġi sidna. It-tislima li issa qed nagħmlu bil-fidi l-aħħar waħda lejn dan il-ġisem li jmut ta' ħuna iwirja ta' fidi sħiħa fil-għaqda tal-ħajja li miegħu għexna fuq din l-art u li ser tiġġedded fil-milja tagħha fis-sema meta l-mewt imqiegħda taħt Kristu tinqeret għal kollox u Alla ikun kollox f'kulħadd. Angelica al
Alla ta' kull tama ta' kull ħelsien li fibnek irbaħt il-mewt u fl-Ispirtu Santu tagħti l-ħajja lid-dinja, ilqa fil-amara tas-sema lil ħuna Prospero li l-ġisem tiegħu qed inrodduh lura lejn l-art. Inti konsagrajtu mulej bħala saċerdot tal-patt il-ġdid u amministratur tal-misteri tas-sema. Ilqgħu fis-santwarju tas-sema fejn jaqgħad il-leħen tiegħu f'talba dejjiema mal-leħen ta' Kristu il-kbir saċerdot ta' dejjem. Intalla tal-ħajjin għatih post ma' Abraham, Iżak u Ġakob, mal-Verġni Marija, ma' Santu Wistin u ħutna l-qaddisin, hemm fejn l-mewt, l-tnejjit u lanqas il-biki ma jsaltnu aktar. Int li inti tajjeb u ħabib tal-bnedmin, sawwa fuqu il-ħnina tiegħek u aħsel il-ħtiet tiegħu bin-nida tal-maħfra. Int li inti l-mistrieħ u d-dawl, għati lil qaddej tiegħek il-mistrieħ u sliem, id-dera ta' wiċċek u l-glorja ta' dejjem. U l-inna li għadna għaw nistennew għatina l-interqu l-modijiet tad-dinja, imqawwijin mill-aħwa, bil-ħarsa tagħna kollha tama sakemm li lin mill-mewt naslu ta' għandek. Lilek missier għajn tal-ħajja, l-Ispirtu li għati l-ħajja bi Kristu Sidna ir-rebbieħ fuq il-mewt, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
kelma żgħira ta' ringrazzjament minna tiegħi l-għonet fisem ħuti reliġjużi Agustinjani u fisem il-familja tal-Kardinal Prospero. Nixtieq nirringrazzja l-Eċellenza tiegħu Monsinjur Arċisqof Xikluna li oġbu jippresidi din l-Ewkaristija ma anki li kien qrib magħna anki flimkien ma' l-Isqof Mario sa mill-aħbar tal-mewt kienu qrib tagħna u akkumpanjawna kienu magħna anki fil-funeral fil-Belt tal-Vatikan. Monsinjur Golja Kurmi, Monsinjur Darmanin, vorrei ringraziare anche Sua Eccellenza il Nunzio Apostolico per Malta, Monsignor De Rico. Vorrei ringraziare anche Padre Joseph Ferril, il Vicario Generale dell'Ordine di Sant'Agostino, Padre Edward Allen, Assistente Generale, e Padre Alex Longs, delegato della comunità di Santa Monica, dove il Cardinale ha vissuto 60 anni della sua vita. Vorrei ringraziarli per la loro fraterna vicinanza in questi momenti. Ringrazio anche l'Eccellenza tiegħu il-President ta' Repubblika li wkoll kien magħna anki fil-Belt tal-Vatikan u miegħu kien hemm anki l-Onorevoli Carmelo Abela. Nirringrazzja l-Onorevoli Prim Ministru, l-Speaker u l-membri tal-Kabinett u minn il-membri tal-oħra tal-Kamra tad-Deputati. Nirringrazzjakom il-koll għal dak kollu li urejtu magħna f'dan il-mument. Mhux se ngħid iktar fuq il-Kardinal Prospero jiena x'naħseb ġant għal ħafna, imma laqgħet nirringrazzja naħseb xieraq li anki nirringrazzjaw lilu għal dak li kien għal kull wieħed u waħda minna, għal dak li kien għal familja Agostinjana u għal dak li kien għal Knisja. Nirringrazzjaw għal dan kollu u nitlobkom sabiex inkomplu nakkumpanjawh permezz tat-talb tagħna. Kardinal Prospero ħalla miktub li għalih mhux importanti fejn jindifen, anki jekk aħna kellna l-opportunità li nġibuh Malta u ġibnieh. Għalih l-aktar li huwa importanti fejn se tmur ir-ruħ tiegħu. U allura jew nieħdu din anki bħala eżempju tal-ima għalina, imma fuq kollox allura nkomplu nakkumpanjawh sabiex ir-ruħ tiegħu dan u dak li aħna nemmenu kutinaqat mal-mulej u ma Santu Issim issirna għal dejjem. Grazzi li kulħadd. ħajwasluk l-anġli fis-sema. ħajlqok hemmhekk il-martri flimkien ma' Santu Istin missierna u jdaħluk fil-Belt qaddisa ta' Ġerusalem tas-sema. Għatihom ulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fis-sliem.
ħafna ġuħu,